Ġie inawgurat il-proġett ta' taraġġ ta' ħdejn l-Aċjomu u Triq ta' Doni fir-Rabat, dan wara xogħlijiet li saru b'investiment ta' €1,000,000 f'xogħlijiet li saru mid-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi. Il-Ministru għall-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Ian Borg qal li barra li dawn ix-xogħlijiet jikkumplementaw ix-xogħol li sar fi triq Erixem se tkun qed tiżdied ukoll is-sigurtà u tisbieħ l-estetika ta' dawn l-akwati. Hawnhekk għamilna xogħlijiet importanti fejn qed nagħtu infrastruttura sikura, imma infrastruttura wkoll li tirrispetta l-ambjent urban antik f'din iż-żona barra mill-belt kapitali tal-Imdina. Ix-xogħlijiet li saru fit-Triq ta' Doni jinkludu tibdil fis-servizzi tal-ilma u sistema għal kontra l-arar. Ġie spjegat ukoll kif tneħħew cables antiki filwaqt li sar pavimentar ġdid u sistema ġdida ta' dawl li żżid il-valur estetiku tal-akwati. Saru wkoll xogħlijiet ta' restawr tal-faċċata tal-kappella iddedikata lil Santa Marija ta' Duna. Is-Sindku tar-Rabat Sandro Kraus spjega kif dan il-proġett kien wieħed meħtieġ sabiex ikompli jogħla l-livell ta' din il-lokalità. Dan huwa wieħed mill-iktar proġetti għal qalbna bħalissa, ovvjament il-livell għoli ta' infrastruttura li hawn hawnhekk ħajkompli tejjeb mill-popolarità tar-Rabat.